Inħatret inkjesta maġisterjali dwar l-użu u l-konsum ta' fuel tal-karozzi uffiċjali tal-kap tal-Oppożizzjoni. L-aħbar dwar l-inkjesta maġisterjali saret magħrufa l-għada li l-istess kap tal-Oppożizzjoni tkellem dwar politika nadifa u good governance. Iżda One News huwa informat li l-kap tal-Oppożizzjoni kien jaf sew qabel il-ħadd li seta' kien hemm dubji dwar kif kien qiegħed isir użu mid-dritt tiegħu għall-fuel b'xejn. Din hija ħaġa li kienet ikkonfermata mill-Speaker innifsu mal-Malta Today meta f'kumment mitlub infurmhom li l-iskrivan tal-Kamra kien għarraf lil kap tal-Oppożizzjoni li seta' kien hemm xi irregolaritajiet madwar 10 tim ilu. Jidher li meta l-accountants tal-Parlament qablu l-irċevuti mal-ammont ta' mili nibtu diskrepanzi u saħansitra t-tarifa daw ukoll għand il-Pulizija. Dan ifisser li fuq diversi livelli qed ikun investigat il-mod li bih sar użu ħażin ta' fondi pubbliċi. Anke jekk kien ilu jaf bil-każ diversi jiem u ma lissinx kelma dwaru ħlif meta l-aħbar kienet ħirġa għax inħatret inkjesta maġisterjali Busuttil qal li aġixxa tajjeb. Għal darb'oħra illum il-kap tal-Oppożizzjoni wera li jmexxi bl-eżempju għal Busuttil li l-karozza tiegħu nxtrat ukoll minn fondi pubbliċi wara li sar kap tal-Oppożizzjoni. Qal ukoll li talab lill-Speaker biex jissospendi lix-xufier, iżda naqas milli jgħid li x-xufier tal-kap tal-Oppożizzjoni jintgħażel minnu stess huwa bniedem ta' fiduċja tiegħu. Il-Parlament huwa involut biss biex iħallsu, f'dan il-każ skont ix-xewqa ta' Simon Busuttil.